Fl-isfond li fl-aħħar ġimgħat infetaħ kompletament iċ-ċentru għas-saħħa ċinsu Mowran, il-Prim Ministru Roberta Bella ħabbar fil-Parlament kif il-Gvern Laburista mmexxi minnu se jkun qed joħroġ tender għal sptar ta' 300 sodda f'San Vincenz de Paul għax qiegħed hemm fis-saħħa u fil-mart, fit-tajjeb u anke diffiċli. 50 ġimgħa oħra se jiġi ppubblikat tender li se jkun qed jinvesti mijiet ta' miljuni ta' euro għal bini ta' sptar ġdid għall-anzjani tagħna ġewwa St. Vincent de Paul, sptar ta' 300 sodda għall-anzjani tagħna b'sinerġija mal-privat, investiment massiġ dan li se jkun qed iġib rivoluzzjoni fil-qasam tal-kura tal-anzjani tagħna. Fis-sfond ta' dan kollu l-Prim Ministru rrakkonta storja li bis-saħħa tal-investiment fl-IVF, koppja Maltija, Mark u Diane setgħu jsiru ġenituri. U semma wkoll il-gidba sfaċċata tal-Oppożizzjoni li sptar tas-saħħa mentali mhux se jsir. Dan kif inhu kompletament l-oppost bil-Gvern jalloka aktar minn 100 miljun euro għalih. Brabta mal-prinċipju tal-Equal Pay for Equal Work, il-Prim Ministru ħabbar li sal-aħħar tas-sena il-Gvern se jkun qed jagħti lura lill-ħaddiema tal-kuntrattur fil-qasam tas-saħħa 35 miljun euro lura. Dwar id-dinja diġitali li qed tkompli tinbidel, il-Prim Ministru tkellem dwar l-investiment li qed isir fl-intelligenza artifiċjali hekk kif din it-triq il qudiem. Hawn sostna kif ġew investiti 100 miljun euro għal qalba diġitali. Hawnhekk il-Prim Ministru tkellem dwar kif l-Oppożizzjoni tinsab f'delużjoni bil-Partit Nazzjonalista jrid jaqta' l-ispiża rikorrenti bi 11%, jiġifieri bi 820 miljun euro. Dan ifisser daqqa ta' 3% fil-prodott gross domestiku ta' pajjiżna. Dan minkejja li l-ekonomija ta' pajjiżna tipproduċi 23 biljun euro f'ġid.